24 siegħa wara illi l-Partit Laburista spiċċa jħabbat wiċċu ma' realtà ta' riżultat elettorali ta' tnaqqis drastiku fil-voti, Robert Abela mingħajr ebda tlaqliq fuq il-medja Laburista saħaq illi jridu jsiru numru ta' tibdiliet. Fost oħrajn farfar parti mir-responsabilità ta' dan ir-riżultat fuq il-ħaddiema taċ-ċivil. Waqt intervista illi saritlu Abela sostna illi fl-aħħar xhur il-Gvern kien għaddej b'ħidma ġmiela u impenn. Iżda, fil-waqt li huwa sodisfatt bin-nies tiegħu jew aħjar dak li ddeskriva bħala top tier, bħal donnu ma jistax jgħid l-istess għal ħadema tal-Gvern. U insista li kull min jaħdem fis-struttura tal-Gvern mhux qiegħed hemm għal cushy job. Dan fil-waqt li jeddidhom illi se jkunu tiġu sfurzati xi deċiżjonijiet. Issa, dak l-impenni qed jurih kulħadd imma d-domanda li nixħet il-qudiem jiena. U dak li ma jidux biss għal min qiegħed fit-top tier bħali, għax hemmhekk nara grupp ta' nies li qed jaħdmu u sodisfatt ħafna bil-ħidma tagħhom u bl-impenn, dedikazzjoni, imma mbagħad meta tibda niżel iktar l-isfel. Kull min huwa fl-istruttura tal-Gvern mhux qiegħed hemm għal cushy job, u dan il-messaġġ li nibagħtu ċar. Min qiegħed għal dak it-tip ta' xogħlijiet, min għada jieħu deċiżjoni li miegħu innifsu qabel ma tiġi sfurzata fuqu. Bla jibda sinjal ta' umiltà wara tnaqqis kbir fil-fiduċja mill-elettorat, Abela kompla jinsisti li l-ħaddiema taċ-ċivil iridu jżommu r-ritmu tat-top tier, jiġifieri tiegħu u ta' sħabu f'Kastilja. Issa, jew kulħadd se jiġbed ħabel u jżomm ir-ritmu tal-qed inżommu aħna. Mistoqsi dwar dan kollu aktar tard filgħaxija quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-mexxej tal-Labor insista mal-ġurnalisti li d-domandi kienu qed ikunu partiġġani. Dan għaliex u ġie mistoqsi għalfejn qed ifarfar fuq il-ħaddiema taċ-ċivil u għal darb'oħra reġa' tax jifhem illi qed jeddet l-għajxien ta' dawn il-ħaddiema kif qalilhom jafu x'għandhom jagħmlu. Għamilta b'mod ċar ħafna illi nistenna li livell ta' impenn ikun identiku minn fuq l-isfel. U kull min mhux lesti li jerfa' dak il-livell ta' impenn, allura jaf x'għandu jagħmel. Bosta kritikaw tal-diskors minn naħa ta' Abela fejn saħqu li dan ix-xogħol tal-ħaddiema tal-Gvern ċertament ma ffettwax riżultat politiku kif huma jservu lil pajjiż u mhux lil partit. Oħrajn saħqu illi jidher illi bħalissa t-tort tar-riżultat huwa ta' kulħadd barra ta' Abela fejn qabluh ma' tifel żgħir. Naf il-waqt illi ħadd ieħor sqar illi li kieku l-Labor kiseb maġġoranza tajba bħal donnu din il-kritika ma kienet sesser qatt u kollox kien jibqa' business as usual. Kien hemm ukoll min għamel referenza għal għawdex b'diversi partitarji għawċin qed ifakru illi hemm 3 ministri illi ma jiswaw għal xejn tant illi il-Labor spiċċa tilef il-maġġoranza li kellu f'għawdex żgur mhux tort tal-ħaddiema tal-Gvern.